B'investiment ta' kważi 2 miljun euro se jingħata wiċċ ġdid lill-Pjazza Tal-Mellieħa. Bil-bidla ewlenija tkun il-qalba mit-tarmak għall-pavimentar li se jżid il-valur kulturali u soċjali ta' din il-lokalità. Il-proġett ta' riġenerazzjoni f'Misraħ il-Parroċċa se jsir b'kollaborazzjoni bejn l-Aġenzija Infrastruttura Malta u l-Ministeru għat-Turiżmu. Il-Ministru Clayton Bartolo qal li dan l-investiment fl-infrastruttura jimxi id fit mal-viżjoni tal-Gvern li jsaħħaħ in-niċċa turistika tar-reliġjon. Dan se jkollna noħsa biex jitgawda mill-familji Maltin u Għawċin iżda wkoll sabiex intejbu l-prodott turistiku tagħna. Fejn hawnhekk qed naraw li nsaħħu in-niċċa tal-fejt turiżm. Fejn se jkoll intejbu l-aċċessibilità mill-Knisja tal-Mellieħa għas-Santwarju tal-Madonna tal-Mellieħa li mbagħad jieħdok lejn ix-xelters u anke lejn il-Madonna tal-Għar. Il-Ministru jinburġ innota kif fl-isfond li l-pjazzett f'pajjiżna u mal-qalba tal-komunità li jilqgħu bosta attivitajiet, dan il-proġett se jara li l-attivitajiet isiru bl-aktar mod sigur u li jkunu aċċessibbli għal kulħadd. Palissa dej il-proċess ta' sejħiet tal-offerti dwar ix-xogħol u l-Ministru nota li l-ħidma se ssir minn aġenzija li kull ma jmur qed turi kemm hi kapaċi tlesti x-xogħol fil-ħin. L-aġenzija li tant qiegħda tiddeliverja, tant qiegħda twassal proġetti fil-ħin u f'dal każ ir-riġenerazzjoni ta' din il-pjazza mill-isbaħ tal-Mellieħa tkun tista' ssir fil-ħin, anke fil-ħin adattat ħalli ġala darba tkun għaddiet il-pandemija u l-Mellieħa jerġa' jilqa' il-ħafna turisti li hu jilqa' tkun qiegħda tagħti prodott turistiku aħjar lil dawk li jżuruh.